Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġieli intom qattu taħsbu li kelli l-mama jew il-papa ipoġġulna fil-platt minn fejn jiġi. Kont qiegħed naħseb ftit u għedt għax ma nitkellmux ftit dwar minn fejn jiġi l-ikel, speċjalment il-frott u l-ħaxix. Kontu tafu li l-frott u l-ħaxix huma veru importanti għal saħħitna. Ħafna drabi imorru nixtru l-frott u l-ħaxix minn tal-ħanut, imma il-frott u l-ħaxix ma jkunux minn dejjem kbar. Infatti kollox jibda minn proċess twil, xi drabi minn żerriegħa ċkejkna li jekk impoġġiha fuq idejja bil-kemm tkun tidher. Meta nikbru niddeċiedu x'nixtiequ li jkun ix-xogħol tagħna. Hawn min jilħaq tabib, jew skrifan, jew għalliem, jew pulizija. Jeżistu ħafna u ħafna xogħlijiet differenti. Ara tafu x'tgħiduli dan. Dan hu bidwi. Ejja nippruvaw ngħiduha flimkien. Bidwi. Il-bdiewa jkollhom għelieqi kbar kollha frott u ħaxix. Il-bidwi jieħu ħsieb li jiżra, isaqqi u jieħu ħsieb il-frott u l-ħaxix li jkabbar. Imbagħad meta l-frott u l-ħaxix jikbru, il-bidwi jieħodhom f'kannestri kbar il-pitkalija u jbieħhom. U minn hemm jibda il-vjaġġ tagħhom. Sakemm jaslu fil-platt tagħna. Interessanti hux? Illum Żiżi u sħaba qed jippreparaw xi ħxejjex biex jagħmlu insalata għal nofsinhar u soppa tal-qara aħmar għal filgħaxija. Għandhom ħafna ħxejjex differenti fuq il-mejda tal-ikel. Nunu qed ilaħlaħ il-ħaxix biex ineħħilhom il-ħamrija u xi trapu mikrobi oħra li jista' jkollhom fuqhom. Kika u baba qed jaqsmu l-ħaxix min-nofs qabel ma jkomplu jqattawhom biċċiet żgħar biex jużawhom fis-soppa u fl-insalata. Tetu ġi biex jagħti daqqatit ukoll u żomm Tetu! Il-laħwa x'biċċa din! Tetu qabad il-ħxejjex maqsumin u ħallathom kollha f'borma waħda. Baba qed tirrabja għax issa għandhom il-ħaxix tas-soppa imħallat mal-ħaxix tal-insalata. Tridu xnejnu waħda lil Żiżi biex nerġgħu naqdu l-ħxejjex flimkien. Mela għandna nofs ta' dama, nofs patata, nofs qara ħamra u nofs bżaru isfar. Ejja ħanaqduhom ma' xulxin. Nibdew bit-tadama. Ara ssibu x'in-nofs liħor jekk joġobkom. Bravi! Issa l-patata. Ekku dan in-nofs irid jingħaqad ma' dan nofs liħor. Jonqosna l-qara ħamra u l-bżaru isfar. Tajjeb wisq, din in-nofs qara ħamra naqduha man-nofs il-qara ħamra l-oħra u jifdal biss il-bżaru isfar. Grazzi tfal, bis-saħħa tagħkom issa għandna it-tadama u l-bżaru għal-jom biex Żiżi u sħaba jużawhom fl-insalata u l-qara ħamra u l-patata biex jużawhom għas-soppa. Paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.